F'inqas minn 24 siegħa li seħħ l-argument imdemmi f'Witilajn, il-pulizija arrestat żewġ tirġiel fl-argument intużat arma li taqta' u bil-ponta. F'istqarrija mill-pulizija intqal li wieħed mill-irġiel ġie arrestat fil-lejl ta' bejn it-3 u l-4 fil-Mosta, waqt li t-tieni raġel ġie arrestat l-4 wara nofsinhar f'San Ġwan. One News kien preżenti għall-operazzjoni li saret mit-taqsima tar-Rapid Intervention Unit f'appartament fit-triq San Mikil f'San Ġwan. F'din l-operazzjoni kienu involuti wkoll numru kbir ta' pulizija flimkien ma' dawk tal-forensika li elevaw xi armi mill-appartament. Kif żvelat minn One News, it-tlieta jirriżulta l-inqala argument għal ħabta s-6:30 ta' filgħaxija fit-triq is-Sikka f'Witilajn. Stqarrija tal-pulizija l-4 filgħodu qalet li żewġ persuni li ndarbu b'mod gravi huma t-tnejn Taljani, wieħed ta' 52 sena u l-ieħor ta' 37 sena. One News seta' jinnota minn fuq il-post tar-reat kien hemm ħafna demm mal-art anke fuq barra ta' residenza fejn seħħ il-każ. Skont sorsi tagħna aktarx li l-każ u marbut ma' droga u attività kriminali. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat tal-Assa Donatella Frendo Dimek.